Jiena bħala Prim Ministru naraf l-importanza mhux biss ta' dan kollu, imma l-bżonn ukoll inkomplu ngħinu lill-imprenditori tagħna kbar u żgħar biex ikomplu jinvestu biex ikabru għax wara kollox ifisser iktar postijiet ta' xogħol u naraw li iktar postijiet ta' xogħol ifisser il-pajjiż jimxi l quddiem. Illum għandna 10 ħwienet, bejn wetura tinħadmu qishom 150 ruħ. Qegħdin fil-ħwienet kif ukoll qegħdin fil-fabrika. Din hija fabrika ġdida magħmula mill-aħħar teknoloġija li stajna nagħmlu. Investejna ħafna fil-ħobża Maltija u għal-prodott Malti li rridu nibżaw għalih. Tieħu pjaċir li dal-investitur Malti għaraf iġib iżewweġ flimkien it-tradizzjoni l-antika ta' kif tagħmel il-ħobża Maltija mal-magni moderni. Ħadd pjaċir nisma' lill-Sur De Bono jirrikonoxxi l-fatt li dan sar possibbli wkoll bi flus li ġew mill-Unjoni Ewropea.